nisselmulkom u nilqawkom għal program ieħor Mini Bugs. Fil-program illum jippreżentaw Chris, Mini, Il-Feri u Mr. Honey. Nistaw najdu fil-fabrika tana, kulħadu wa welcome, u najdu l-om l-lum, il-weekend jibda għax! Jibbi! Alright, have a weekend il-kulħad, mela! Eżattament! Mela, nil-għolkom biex sal-ħin tal-ħamsa tibqaw maħna, għanna program mida zbajda, ħafna informazzjoni, ħafna affarijiet oħra, ħafna mistednin u koll, bħalma kellna l-bira, bl-annimali bil-pezz tagħhom illum il-pezz tagħhom ukoll jinsabu diġà imberkin għax illum fl-iskola tal-lugħa kien hemm il-fader u bierek lill-annimali kif ukoll anke l-itfal. Però qabel ma nibdew il-programm nixtieq li nibda bi ħsieb. Ħsieb li jiena stess ktibt illum ħsieb fuq l-annimali aktar u aktar fuq annimali u fuq dawk illi jaħqru l-annimali. Dawk in-nies li forsi mhux daqshekk iħobbu l-annimali. Għalhekk mill-ewwel nitlob lill-audio tagħna jitfogħol il-mużika ħalli nibda l-ħsieb ikollna kontroll fuq l-imġiba tagħna lejn l-annimali. Minn hawnhekk l-ħsieb tiegħi jiena wassaltulkom issa sta għalikom kif iġġibu ruħkom mal-annimali. Ħaġa waħda ngħidilkom. Hobbu lil dawn il-kreaturi innoċenti. Grazie. Bravo! Kemm ġejni biħsib sabiħ, brava! Isma' dawk li qed jaraw magħna lil dawn iż-żewġ seħbieb apparti li għaldarba oħra ngħidu proset lill-pupa tagħna, brava! Grazzi! Għandna magħna żewġ seħbieb hawnhekk l-ewwel ħaġa għandna ra xaqara li minn għandna hawnhekk il-Milo! Milo! Il-maħabba lejn l-annimali. Hemm xi ħadd fil-familja li jħobb l-annimali? Il-kuġini. Il-kuġini? U tzijiet, mhux veru? U tzijiet. Issa ngħidu mela qiegħda fil-familja u x'veru li jħobb l-annimali. Proset, xi ħaġa kien sabiħa. Xi ħadd m'hemm xi kbar, xi adulti għalmuk li trid tħobb l-annimali. U kienu l-kuġini u t-tzijiet, u inti ħadd ta' minnhom. Proset ngħidulhom proset il-kuġini u t-tzijiet. U nisperaw li jkunaw aktar adulti li jħajru l-lulidom lil-rabat tagħhom jħobbu l-annimali, mhux veru. Eżatt, ħdej Andrea hawnhekk għandna wkoll il-Nikol, u Nikol ġabitina żewġ teħbib qegħdin hawnhekk fil-gaġġa Halloween. Għandha l-lovebird, x'isimhom daw il-lovebird? Peter u Sue. Peter u Sue. Kien hu Peter? Ma nistax ħanraw. Peter ir-raġel dak is-skur. U Sue hija din naħseb. Tawiċċa s-farux. Għara kħaw maħelwin. Ilo mandek daw? Ħafna? Le. Kem bejwi tu iħor? Xi xarej. Xarej, imma vera jizru ħelwin, u? U dek, daw dejjem joqogħdu fl-imkien? Iva. Għax laf verżu? U għedġi toqgħod tilaf maħħa? Iva. Raset, hej, u naħseb t-natfilhom inti wkoll? Iva, jiena u l-mammi. Roset, flimkien, ux vera, kemm ħaġa sabiħa, ux. Eżattament. Li tagħtihom jiklu, tara li għandhom jixorbu, ux vera, tbiddilhom il-gaġġa, tnadda filhom, ux vera. Min fejn ġibt tal-imħabba tiegħek lejn l-annimali? Fakkarni naqrisma. Nikol. Mill-familja tagħna. Mill-familja tagħkom tħobb l-annimali wkoll? Iva. Roset. Għandi żewġ tiqtate soħra. Kun sensasix fil-fatt. Barra la sefer għandek zoċ te tate, sux vera? Iva. Il-tate sekk jgħodu jħarsu lejom? Iva. Jkunu kurjużi u jaraw mjiċċaqal u ux. Fi t-toqqa attenta li ma jgħabżux fuqa. Zgur. U Milo, kem għandu żmien?
5 months. Jider li għadużaj. Jider li għadużaj. Għattu nali dal-għodu ġorn birkada, uġ veru. Aha. Fej saret eżat il-ċerimonja ta' dberik? Fil-ħol tal-skola ta' għallu. Eżat, il-bira. Raset. Għalli xar eżatek biex intuħom ideja? Peddej, wirja tal-animali u... Kullħadġa pil-pets tija u ġifiri, ġvera. Għallu rinta għatti prepara l-pet l-majlo għalli wirja. Uħxiltu naħsepu. U kellkom il-qoddisa u ġvera, mbatt kellkom id-dberik tal-animali. Proset, proset. Għalek, jgħakwita ġbirek, mela. Iġifiri, il-pets tijak, fakkarni xie simom, Nicole. Peter Usu. Peter Usu, dan għaddar tal-jom fil-gadġa, dejjem fil-gadġa. Iva, ma gadġi gbar. Għandhom gadġi gbar, għandhom fej tiru, xieħdu gost aktar. Pero bil-ġejna unek, biex tada t-ġejna unek, bil-fost kanna ġibda xejn gadġa na rizza, rux veru. Għala, kemmu maħelwina. Testad baxi ilu minnem, Jordi. Jordi, please. U għi għaj inti bdejx taħellu? Ġordi, ma nitkesħux, ta? Għadu ġejri, ġada. Tajtu għattu li ta? Xabni? Biex inġib il-pet? Xpetta, nekin bilħa, għajt. Zrinċ, xita du jkolli? Xaffari, idda. Mux għattu, sħi? Għattu, sħi? Għattu, Proset, memx ta' Saj, ġibtu l-lum, għalix għada għalda kelli forsi ma semaw nix najdu għalbira, għada hija Animal Awareness Day, eh? Eżattament, hija Animal Awareness Day, jifaklu kam u kolf nar it-nejn, għete saffru. Għete saffru, ux? Tew ki saffru ħafna? Iva. E tajje, para. Jodi għanna kol fil-odri, immaġina, ux da. Isma daqxie, jaw. Għete kalmaw, Grizz. Peter, su. Għad nibza li jew nikdu li subaj, jew nikdu. Jigdmu xeja. Jigdmu. Iva, jigdmu. Jigdmu ta. Isek taf sew, Niko, jigdmu. Għad t-spiċċax bladi fessur, ħani. Nibza li għalek. Kod għad nibza, għad nifakkar kof, nar it-nejn, nar it-nejn għala program live, la ħajkonna, għal-ħabta tal-ħamsa u nofs, u s-sitta ta' fil-axija, ser nkunu bib il-belt, surħani, matoni, kif ukoll il-feri, fej ser niġbru, għal provaw niġbru l-aktar ġabra kbiru l-sessa ġbarna biex ninkunu nistaw nejnu l-Francis, l-Island Century l-lillum u kol batulna kalendarju l-ġdid taħħom. Kif u kol? Dwaru waqt l-avvizi, kif u kol l-Nowa Zark? Proset. Fakru għom dejjem li aħna ma naċċettawx flus imma l-affarijiet sembijawhom permezz tal-bottijiet, eżempju, per eżempju, jkonna hawnhekk għandna dawn. Għandna ħafna affarijiet. Kafri jux vera fost ħafna affarijiet jiswew 12 bot. Iġifiri l-affarijiet li se jkollna, tista' wissarfuhom tixtruhom permezz tal-ikel tal-annimali. Ekku dak huma papri handmade ta' tagħmilna furta u spira li minn huna ringrazzjahom biex insarfuhom f'bottijiet. Għandna kif għalet il-feri ma nitolbukomx flus. Però qed niġbru qed nitolbukom tkunu ġenerużi. Għandna ħafna minn fejn tażlu, għandna ħafna se jkunna bħal bażar fit-triq imma. U tittardjawx is-sena l-oħra fil-kwarta. Ekku, diħejna kollox. Kollox. Isma' qabel nagħlqu ma' Andrej u Nikol. Il-bieraħ għamilna messaġġ għal dawk li forsi jew qed jaħsbuha jitfgħux il-pet tagħhom il-barra, jew jinna qed jaħsbuha jġibux pet. Jew xi darba sfortunatament daw ħaqru l-pet li kellhom u mod jiddispjaċihom illum. Allura se ngħaddu messaġġ żgħir, se tagħtulhom intom, ta' tgħidulhom għaliex intom tħobbu l-pezz tagħkom fl-aħħar mill-aħħar. Per eżempju, Andre, kieku kellu jdej hekk Milo. Titfa' fit-triq barra? Għali. Għaxin kellu ma jibqax għandi. Imma għaliex per eżempju ma titfawx barra fit-triq. Għal fejn m'għandekx titfa' l-pet barra fit-triq. Kalla naħraq l-annimali. Nibda naħraq l-annimali. Taħraq l-annimali. Inti tħobbu ħafna l-majlu. ħafna. Inti kieku per eżempju kollom jitfawk fitri fixxit wek, fixxita. U jew kella fis-sajf dik ix-xemx bla ilma. Naħseb li tiddejja, u. U ma naħsibx li ddum ħafna kieku is-salva. Għax kieku bla ilma u fixxitwa bil-kisħa tmut. Veru, veru. U l-istess il-pet, l-istess il-pet. U l-pet stakom naħseb illi jintom issibu ħin għalija, u mhux vera, ġifieri m'għandhomx skużi għax ikollhom il-homework jew ikollhom l-istudju. Xi ħin issibu mhux vera toħorġuhom passiġġata. Jien noħorġu kull qabel ma nmur l-iskola nqum u nieħdu dawra. Tara kemm hi bil-għal. Nieħdu dawra ta' nsewx biex toħorġu basket ma. Bravo, Andrej. Tara x-messaġġ tagħna, Andrej. Mela, leżhom il-mic li dejk u jekk titta diċi messaġġ għal min jixti.
jew għal minn qed jaħseb li aħqar il-petaġ tiżejqu m'għandu l-messaġġ żgħir. Għal fejn titħobb il-lasafar tiegħek, għax huma ħelwin. Għax huma ħelwin. Jħobbuni u jilgħabu. Jħobbuni lek ukoll, biss dikki, kemm importanti. Eżatt, għax l-annimali jħobbuna. Jibqgħu ħobbuna. Għaj m'għandx tiselli Joseph. Aw, sorry. Niko. Għal nannit, għal tijiet, għal mammi, u għal dadi u għal hija, Daniel. Proset, għasallu għal jom minnaw? U Andrej, għandek xie tislijiet inti xtamel u koll? Nsalli għal nanna, għal ommi u għal missieri, u għal uħti. Proset, nsemmu għal jom minnaw u koll, u għadu l-om proset l-mamma u l-papa tijak, għax nistaw najdu il-li għandhom ġuvnot, eżemplari ħafna, ta' kif u koll iħob l-ambjent madwaru u anka l-annimali, ġveru. Eżattament. Minna uniħu l-okkazjoni u koll għal darboħra nir-ringrazzja minn qalbi l-ġenis Katkuti, illi naf, illi għanda ħafna l-qalba u koll kemm l-ambjent, kif u koll l-annimali u nedla grazzi tal-li batetinna l-dawn il-tfal verament eżemplari mill-iskola ta' Ħalluqa. Fakruna f'tiċċissima l-iskola tagħkom. Proset. Proset. Ringrazzjaw ukoll is-Sur Mastrijiet kif ukoll it-teachers u nidlhom proset tax-xogħol li jagħmlu ma' dawn l-istudenti. Mela, grazzi lil Nicole u lil Andrej. Bil-mod il-mod issa Mario se jurihom it-triq il-barra għal Green Room. Sa taħtant se ngħaddu għal l-avviżi tagħna tal-lum u ħanibdew b'avviż li huwa relatat ma' dak li konnet ngħidu. Il-kalendarju verament ħelu ta' l-Island Sanctuary, irċevejna din l-ittra ta' jdinna hekk. Eżis bib ta' Minibugs. Tant għanna nirikom il-ritratti jek tridu għahna u għaddejn b'din l-ittra. Għanna raw għam il-ritratti, ma jimporta xa għanna nista raw l-ewel darba dan il-kalendarju. All right, mela, għaltinna eżis bib ta' Minibugs. Passana l-oħra etnik drop line u natakom biex jimbijaw il-kalendarju il-ġodda ta' l-Island Sanctuary. Għaltinna kif tistgħu taraw f'kull xahar hemm ritratt sabiħ ta' wieħed mill-klib tagħna. Flimkien ma' storja żgħira fuqhom, bil-fatt kont qed naqra l-istejjer. Skużawni, kollha jvarjaw minn sabuħ sfortunatament fi skip, minn pereżempju sabuħ wara li għala xi xeba, jiġifieri kollha għandhom storja differenti. Hemm ritratt ta' kelb minnhom sfortunatament qiegħed bla widna għaliex. Naħseb li xott dak. Li? Xott, tu hekk iva. Għaliex sfortunatament qabel sabuħ xi ħadd iddeċida li jisparalu f'widnej. Fatana news illum fuq ukoll. Eżatt, mela. Itkompli jekk din it-tra għadna l-kalendari qed jinbiegħu għal 5 euro biss u l-flus kollha mill-beħ tal-kalendari se jmorru għall-eżis ħbib tagħna li għandna fis-santwarju. Mela, narawhom hawnhekk, mhux veru. All right, mela, dawn jistgħu jinxtraw, jiġifieri dawn il-kalendari mill-Island Sanctuary Charity Shop li jinsab f'Zabba Road il-Fgura. Għandna jew inkella f'Pet Love tar-Rajdil fl-Iklin. Jew inkella għandna l-SASG. Dak il-ħanut li konna semmejna ftitilna. Eżatt. Iċ-charity shop li jinsab fi triq il-Fuxa San Ġwan għalunna. Jew inkella tistgħu iċċemplu fuq 9988450. Napprezzaw ħafna dak kollu li qed tagħmlu għal ħutna l-annimali, grazzi lilkom. Minn qalbna nħeġġukom, 5 euro mhumiex flus, 5 euro huma ftit flus. Minn qalbna nħeġġukom fil-waqt li nkomplu naraw il-kalendarju. Biex tixtru dawn il-kalendari, għax kieku taf, kemm tkun u qed tagħmlu ġejt, kemm tkun u qed tgħinu lill-Island Sanctuary li huma fula bl-annimali bħalissa. Nistgħu naraw il-kalendarju nkomplu? Eżatt, ħankomplu naraw il-kalendarju, għaltinna keep it up, thanks ħafna. Ovvjament għaltinna l-kalendarju huwa rigal żgħir għalina ġifieri. Fadda għal nżommu hawnhekk hux veru issa. U nimmarkaw minnu. U nibdew nimmarkaw is-sena l-ġdida minnu. Dan hux xott. Hemm hux dan huwa xott. Il-kelp li sfortunatament ġi sparat vilment f'wiċċu kif ukoll anke f'daru. Xogħol bħalissa jinsab tajjeb qiegħed fl-Island Sanctuary, minn hawnhekk ngħidulhom proset kollha l-membri tal-Island Sanctuary. Xogħol għandu karattru immens ħelu u l-aktar oġġett li għandu eżies għal qalbu xogħol huwa ballun. Ballun li kjoġbok Jordan. Ballun li dejjem ikun miegħu. Kull fejn imur xott ġorru miegħu. Xott għandu karattru kif għattilkom ħelu ħafna għal volja għadda minn dik l-esperjenza verament kera, però xorta il-karattru tiegħu żammu. U għalkemm għandu widna nieqsa minħabba li ġisparat fil-widneh,
والفيت كان اللي يقطع حلو برا. وبرو شورت ما بدل شايف شوت شورت بقى أغسطس وشورت بقى بالكاراتروح اللي كله. أوك أوك تارك لي بتيت نارا وراك إنك. ونو قراولو اللي يسبحه مش بيرو شو. نو قراولو نو قراولو. أنا سبليز بهاجة مني اللي بقى هوب. أكو. دينا أفوليا. أفوليا وجاو مش بيرا. دينا الكلبة فرا منتل ويسمى. كاتكا. كاتكا. دينا قالت اللي من كاري عندها 8 سنين شرطة واحدة تتحصها زايرة تا عندي فيري ايه بالبلتشة ايه عارك اموما هلوين كل هلوين انا روك سمك فاني انا رومك اهيال عارا داو هي عارا داو داكتا ديشمبرو وباتا ونك انا رتراتي تال بيهايند دي سين زاروم شحلو. Alright. Verament Halloween down it lebu grazie della Lang Century ta show. Li giù come esattamente bistein nel Lang Century tistro del calendario col maestro a me euro. Cemplo fo il numero li anda che fai nicom io in quello morro il gura. Io am le clean and il bet love right deal. Io in quella Lang Century cemplo non fo il numero li tai nicom. Alright. Ma da sempre ti vipo la mano e li giavo il pezzo con l'occasione tal'animal awareness day ad e min anna mana unik Maria Victoria kif inti Maria Victoria alright tajba oh Maria Victoria il petti jak li mu dan li etna raw it-tiġiġ daw it-tiġiġ għalakom maħedwi vera gustuzi ma xħatu li kollok pet-tiġiġ vera uriġinali kemu maħedwi no kem għandek tiġiġ kollox Tnejn, dawk tnejn. Daw tnejn. U trabbihom inti dawk, u toħsibhom inti. Daw ma mistiġ ġiġ normali. Kienu kina. Kienu u kina. X'kienu? Jisimhom kienu u kina. Daw konna sibnihom abbandunati. X'konna morna nċeħbib tal-papa, jisimhom Tona Mikielu Zeppi. Insellu għalihom minn hawn, ta'? U aħna ħerġin sibnihom ħdejn il-gate. O inti għat ħana naħodhom bħala pettija, imoċe? Ok, meta ġibtuhom kienu għadhom żgħar. Iva, kienu ta' twelit. Għalax? Ilu dan ilhom għandek issa? Mill-milit ta' sena l-oħra. Mill-milit ta' sena l-oħra. Għadhom żgħar. Għadhom żgħar. Għadhom jgħalqu sena dal-waqt. Eżatt, eżatt. Kienu kina. Sabat ta' mill-għom il-qoċċija naħseb. Issa parti il-kienu l-kien għandna il-dan l-amori verament ħelu. Tal-ħabiba tana għajdinna naqra. Josephine. Josephine, nara naqra hej, dana l-amori, x'ismu dan l-amorin? Ricino. Ricino? Ricino. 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 Ricino, għara kemmu ħelu. Vanitu, bħiċa xaħdu ma għala xwitx minn qoddim il-mer, għara. Dal għara, il-ħin kollu għek. Għara, xaħra xaħra biex jara xħajda jesew, ta? Dal għamarini kollek, ta? Kolla vanituzi. Stajlinna fuq Ricino, Josephine. Kem għandu żmien? Taf kew kem ilu għandek għalli nas? 5 snin. Ilu 5 snin għandek. Veru, pro. U toqgħod tkellmu hekk waqt li tkun id-dar pereżempju. Tkellmu. Ġieli tkellmu. Insomma. Insomma. Ujja. Ġieli ħareġ mill-gaġġa biex joqgħod hekk? Le. Le? Le. Però l-amorini nafu li anke ġieli joħorġu mill-gaġġa jgħodu jilagħbu. Pereżempju jekk id-darjem m'għandu jkunu żgħar. Ġilli ħorġu mill-gaġġa u koll. Eżatt. Ma jtarux, ma jkollok, ma jkollok tates, eh? Ovvjament. Ħorġu mill-gaġġa. Allura, najt jien, kienu kina. Oh, kienu kina. Kienu kina, t-ġi, xo? Ah, kienu kina, kif tuħ siebo? Billin tijom l-awra fak, biex jiklu. Awra fak jiklu, daw? Awra fak. No, si, si. O, xismu bħalissa, Ricino. Ricino jikol skalora n-immagina, uż. Iva. U jibidu l-bajt. Eh? It-tiġi ċibidu l-bajt u kol? Jow. Le, għadhom. Għadhom zar. Għadhom le. Għadhom zar, naħseb. Għadhom zar, għadhom. Apparti daw, għand kompet soħra jentom? Iva. Għand xant kom iktar? Għanna n-naċ. Għandek n-naċ, pros. Għalli jistajku, ta? Għalli jistajku. Inti għandek xraċċet? Jistajku, għandek xifarm? Le. Speċi ta. Farm zaħiru, mini farm. Allora fejt poġġi għamennaċ fil-washroom? Le, mux id-dar, l-alqa. Le, l-alqa. E, l-alqa, etta. Għandhom bieċa fej jistaw jilab barra, unbat għandhom komra fej jistaw. Jistriħu. Jistriħu. Inta maħwaja. Iva. Għadda, għonċ naf, sorry. Allora, naċ għandhom l-ismijiet u kol? Iva. Ux semmejtu għom?
per esempio? Sofina, Sofina, Angelina, Angelina o Andreana? Oh, Andrea. Andreana. Con la girl si diventa. Oh, Leo, però se. Con l'artista e il presentatore. Bello. Angelina Jolie. Oh. Angelina esatto. Jolie. Adriana, giù la mia postazione. Martin. E te l'allotto? Sì, la frasissima. Sofina. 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 Oui, I'm short. Oui, Anna, buon anno. La che Sofina. Prose. E di verità, ma ti vedo piacere, non ce la possiamo accomodare il giorno della scuola, o se ne immagina. هنا في الويكند راه كنت اتوهين معهم تتلاولا امجنا يلا نشتنو دروم غراتس للدولة ربات اطفال كيف انك للاندريا او للنيكول كيف هو كل الجوزفين او للفاكروني ماريا فيكتوريا الماريا فيكتوريا الماريا فيكتوريا دروم غراتس اذا بارت الجو بلانيمالي بالبتاحهم جابونا لك الانيمالي او كل ملا ولكن ها شفتيت ما جنبهم ام شات من داون اثنين عملنا دي الاركاتانوية فيرا صبيحة ازا ترى ما افتي انتي عملتها جوزفين عملتها جوزفين عملتها بلينونة الماما بلينونة الماما بلينونة الماما انت كنت تقول سبب التجيج سبب داك اللي روسة تيفا كيف نشي لك تعمل هاي دينا دقشة يفتي فوقها بدنا الكارتون ومنحفظ متى دايسة ومبات ديتو تبنوها وشي بدينا نكسوها ومبات ورا منا الانمالي ورا فوجيتو الانمالي وجبتني هفنا الاوسالة ينا ورا ايك الكلوري تال اوسالة اكو كمي هاجة سبيها وجفيرا والانمالي كلها ويتكم ان اماجينا ينا لانتكم للي اي انك الماما والبابا تاكم انتكم اكتر حوتكم لا انكم اتني بسو ينا اماجينا للبابا والماما تاكم وكل E quando mal album l'ambiente l'animale, io spero. L'immagine, no? Stiamo abbagliando gli animali, per forse già buono insieme a chi? Gli hai due trans in the family, oh? Ecco! Ecco, ecco! Ti giri per famiglia! Ti giri per famiglia! Fai gli nafti, Tina, allora, a Bernardo, se non hai due compagni, mal di tana l'ora, mi sta a messare Israele, il dao che le forse, io ho un animale al cielo, ci vuole una riduce dei sirzan, non c'è? E stai tu, la mentre ti dici piacere, se la puoi mal pezzato? Ni, tu piacere? Hafna. Hafna. O è che abzu om convinna, se col tante il pezzo. E ti fa om il barrento, mi autarlo om? Le. Le. Immagina, e li doc, e zeu, e li chino, chino. Che come sa buom, ciuma. Che lui, au barra. Schini i giriglam, che ecco. Esatto. Dicembro, dat naido. Dicembro, giferi. Che la confit fortuna e l'eravo... Non sapete che non fortunate che non che non lo sapete, Tom? Esatto, l'eravo Maria Victoria o Giuseppe. Giuseppe, non è vera. Ascolto che non è molto bel Bart. O fescetta. Esattamente. Ma la, messa il zaino in una ta Maria o ta Victoria o ta Giuseppe, sa? Dar us l'animali o dei mabbo. Esattamente. Rosset. O ne immagina pallohra in dao c'è un birca o collo, mus. Iva, la scuola. La scuola. La scuola. O che nemmo hafna ne mali da lodo. Iva, che nemmo ne mali. Ah, tu qui ti o che nemmo da c'è i storbi o mus hazin. Insomma. Insomma. O che nemmo lasso la ne mali. Asafa. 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 Fil gaggia, o, spoliti, puliti. Mela, ne ringraziamo il albi, il Maria Victoria, o il Josefint, o il Kino Kina, o il Faccane Ricino. Ricino. Ricino, Ricino. Tali che non manna l'uomo o compie ho dato una flatmosfera fil burdata tal'enemile awareness delle sessir Ada, non c'è? Esattamente. E l'uomo sare? E l'uomo sare fil scuola taco. Fil scuola taco, però Ada io fa crollare l'enemile awareness day. O bis stajna indahlu l'animali, ridna nħazzu xi ħaġa żgħira. U din tmur في السانتواري ايزا تاين السانتواري ومن ريت ستا جيب اللي كالتا لانمالي وكول اتارا بروست هاي برافي كمي هاجة صبيها كي كل السكيل كل اللي يهدو لزمبيو بحال ما عملو لسكولة تهلو او جفيرا ايزا تاين مينو اكتر سانتواري ايزا تاين بروست لسكولة بريمارا grazie من قلبي الجوزفين الماريا فيكتوريا سنة دولو أفقى سرعة ريكلامي رو قبل ما مرو ام بلستس سبليانو لتدينا جوزفين وماريا فيكتوريا نشتئ من هناك Noi che gli studenti colla, anche le teachers, il messaggio sta nei muri. Le teachers e gli studenti. Io credo, io ci bruciò l'animale, o ovviamente
jagħmlu isimha mhux vera malikel ħarqu l-iskola minn fejn ġiet, ħalli mbagħad jekk iridu jistgħu jġibuhom minn hawnhekk nit-television u aħna minn hawnhekk nkunu nistgħu wkoll nagħdulkom grazzi u intkom tkunu qed tgħinu lil dawn is-santwarji li ħankunu qed tgħinu aħna. Tajjeb. Okej. Proset il-mini melata dak il-messaġġ ħejlu grazzi mill-qalb. Inkunu ma kondalwata, aħna pubblicità. Bye bye. Ciao Rixina. Ciao. Mara qed taqsam traffikuża ħafna. Super Gordon! Isma, intom tafa minn jien? Qed ma tqeltu miegħi! Ha! Jiena Super Gordon! Jiena Super Gordon hija taw Malta u għawdex biex insalva lid-dinja kollha! Isma, rajtu għadik il-mara qed taqsam traffikuża ħafna! Jiena semmur u nipprova nsalva! Super Gordon! Ha! So njura ma tistax taqsam minn hawn wa ħajja tiġi miegħi! Hawnhekk perikolos biex taqsam. Ekka, insalmu lil Super Gordon, Super Gordon se jibda jkun kull ġimgħa, kull nhar ta' ġimgħa se jibda jkun magħna biex jurina dan xejn kif għanna namlu l-affarijiet bil-galbu u ħanara wkoll lil-min ser ikun hija tisalva, mhux veru. Eżatt, eżatt. Gustus, gustus. Ejja Super Gordon. Super Gordon. Salva l-kulħadd. Super Gordon li ħajsalva d-dinja, ħanaraw x'inhu ġew. Ħanaraw, ħanaraw. Għandna ma nhar fejri. Iva hi. Kellha fejri. Kollox sew mini. Jiena tajba grazzi. U inti ba tuflu. Jiena tajjeb. Tajjeb hu. Isma xina kelli nagħmel xi ħaġa nhar it-tnejn proprjament u peress li. Nemo, fejjat. Għarri għara ma nġorf nibbi. Enti, leħat, tajt. Ma nsejt nillum. Le, Ġara leċ ħagġa fejri. Le, għax propjament kont ma tiftakar f'xi ħagġa. U nsejt nġibha miegħi, nsejt għawar ħajja. Ma għandek bżonna fil-każ imur jiena. Imma nġibu jiena. Le, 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 kollox sew. Fil-każ nibgħu fil-Marjon nemxu. Fil-każ hija ta' dak ma jagħmel xejn. Jew il-Gordon il-kamera min. Ej, Gordon Leo. Ej, ta' xew għandna Gordon ieħor. Iva, iva, veru. Issa fil-każ nara kif nirranġa ta' nemo hi. Dax tfettilek insejt nejgħu fuq. Insejtek, u insejtek. Taf kemm qed inħossni l-għu lilu. X'waħda din, issa nara kif nirranġaw. X'waħda din ġara, x'waħda din, mhux kważi nibdew l-istorja. Isma' insejt insemmi l xi ħadd. Hi mistello li. Għandek xi ħaġa fejn? Hi fi spawlo li. Naqra wkoll, kif se nagħmel issa? Ma insejt xi ħaġa. Eh, insejt xi ħaġa, ma diffiċli ħafna biex inġibha issa. Ma jimportax. Jekk kien għandek bżonna issa nibatu xaħat, Ferri! Issa jien kif ħan ibatu miġibu l-nemu? Ma jimportax, Ferri, issa noqgħodu fuq il-lum! Noqgħodin fuq għallum u memx tagħmel, gallarija! Memx tagħmel! Memx tagħmel! Isma, nhar it-tnejn kelli nsemmi żewġ tfal. Dawn kienu ġabuhom li għalik, mini. Vera? Wieħed għalik, wieħed għalik, Grizz. Thank you. Daw żewġ tfal jisimhom Maraja u Kelvin Bonnet. Dawn kienu tawhomna, Maraja u Kelvin Bonnet. Meta konna qegħdin fuq il-fosos. Thank you. Jien u Brown. Il-Brown ġibhomkom, imma ġibthomkom illum. Daw iż-żewġ tfal vera jħobbukom ħafna ħafna ħafna. Jien ringrazzjawhom u ħa nitfalhom bewsa minn hawn jekk qed jarrawna. Din għalikom! Najdulhom hello minn hawn il-mira. Maraja u Kelvin. U Kelvin. U Kelvin. Grazzi, grazzi ta' dawk il- Thank you. Soft toy Halloween żgħar. Xaġamhom ħdejja. Mela, aħna wasalna biex naqraw it-tieni kapitlu mill-ktieb il-ġdid tagħna ta' Flip il-qattusa tal-iskip. Ekko ħalli jkun żguri illum għamilna programm iddedikat kollu lill-annimali. Eżattament. U tiftakru illi
flip spiċċat waħida u ġvera li kienu. Il-mamma kienet tajuta kara. Eżatt, kienu ftit tatez ċkejknin, għadhom jitwildu mal-mamma tagħhom, u l-mamma tagħhom marret fit-tex likel u ma ġietx lura. Mela, għalix miskina kienet tajri ta' karozza. Mela. Issa spiċċajna illi l-aħwa, il-tatez kollha bdew ifittxu x'se jagħmlu fosthom flip. Mela, u ħallejnija iddur fil-miżbla weħida u mbeżza. Weħida l-ewwel darba li kienet weħida. Mela, it-tieni kapitlu. Flip bdiet tisma' ħafna ħsejjes. Ħin minnhom rat xi ħaġa kbira ħafna tiċċaqlaq. Attus ma kienx, għax ma kienx bħal omma u bħal ħuta. Kellu ras forma ta' ballun biex xar fuq wara. Fuq quddiem kellu para għajnejn simili għal tal-qtates, imma b'forma oħra imnieħer u ħal differenti. Dan ma kienx jitkellem bħal qtates, kellu lingwa stramba ħafna. Imbagħad flok jimxi fuq l-erba saqajn bħal qtates, kien jimxi fuq tnejn biss u joqgħod wieqaf. Sabek jiet t-referi għal-bniede? Brava, Mini! Issa ninduna! Mela hi! Saqqu u saqaj, ma kellhomx suf bħal qtates, imma kienu mottija bid-drab, bħal ma kellhom fil-qiegħ tal-kaxxa. Min jaf x'kien dan? Flip qatt marat bħalu, imma rrid tistaħba biex ma jarajiex. Flip ġriet lejn in-naħa l-oħra tal-miżbla, ħin minnhom kellha tieqaf biex tieħu n-nifs. Iħarset madwara u f'naħa minnhom rat ħafna bottijiet u fliexken. Imaret dejhom u missitom. Kienu mimlija. Flip ċaqalqet wieħed minnhom għamel ħosta likwidu. B'xorti tajba l-Flip sabet wieħed miftuħ. Kien m'għandu toma stramba min jaf x'inhu. Staqsit Flip lilha nifisha waqt li baqgħet tixrob sakemm żvojta l-fliexkun kollu. Min jaf x'kienu? Ipruva tkompli d-dur mal-miżbla biex forsi ssib xi ħaġa x'tiekol, imma bil-kemm se tat timxi dritt, tajt xi ġrala Flip. Flip kienet għadha kif xorbot fliexkun birra u sikret. Mamma! Għalhekk kien fertama stramba ma kienx tajjeb! Ippruva timxi imma bdiet ħossa stordota. Miskina, di Flip, prosa. Miaw, miaw, da xi ġrali. Bdiet tistaqsi Flip. L-ewwel il-mamma ma ġietx lura d-dar, imbagħad infritt minn maħuti u issa nħoss nixxengel l-hemm u l-hawn. Lanqas sew naħseb ma nistassa. Flip baqgħet timxi kif setat, daqqa timxi fuq il-lemin u daqqa oħra fuq ix-xelluk. Tal-anqas imxiet il-qudiem, imma bis-sakra li kellha m'għandunax li kienet waslet fit-tarf u baqgħet niżla l-isfel. Ukoll. Ukoll. Min fej waqgħet? Għajtet Flip. Hawn x'inhu jiġri? Tajt qiegħda ntir issa. Imma jiena niżla l-isfel mhux tilha l-fuq. Boom! Għamlet f'daqqa waħda Flip. Hawn fejn qiegħda issa? Staqsiet Flip. Iħarset madwara. Kollox kien iswed. Ħlief meta ħarset il fuq u rat is-sema blu. Flip tandi tħossa jiena li ddeċidiet li tistrih ftit. Flok straħet, raqdet għal ħafna sijat. Kif qamet, is-sema ma kienx għadu blu, imma sar iswed b'ħafna stilel. Ishom xi bozot irqaq. Kindala. Kindalam. Zaqqa bdiet gerger, bla waqfin, daqs kemm kienet ilha ma tiekol. Flip ippruva toħroġ minn dik il-kaxxa kbira ħafna illi kienet skip. Skip! Kienet waqgħet ġo skip! Waqgħet ġo skip. Għal xejn ippruva taqbad mal-ġnub tal-ħadid għax bdiet tiżżerżaq. Imbagħad ippruva tieħu rankatura u taqbeż. Imma hi kienet żgħira wis u ma ħoliġ biżejjed. Fl-aħħar qatet qalba u bdiet tibki xortija. Issa se jsir minni, skor semmu ta' hawnhekk? Ħadd mhu se
jisalvani? Fejn inti, mamma? Iju tibki, Flip, bdiet iddur ma l-iskip. F'daqqa waħda, laqtet xi ħaġa tħaxwex. Miaw! Għajtet Flip, din x'inhi? X'qod taħadd? Flip reġgħet mis-sita bidejha bil-mod. Kienet karta strazza. U kif mis-sita, ħarġet riħa tfuħ taħut. Ejja! X'riħa tfuħ? Qalet Flip. Mingħajr ma qadet taħseb jew tibża, fetħet il-karta strazza. Ġo fiha kien hemm biċċtejn ħobs midlukin bil-konserva u żejt taż-żebbuġa u mimlijin bit-ton. Flip bil-ġuħ li kellha kielet kollox. Anke ħobs! Kollox! Mamma mia! Lanqas il-qoxra ma ħallit. Ara kemm kellha ġuħ. Kieleta wkoll. Issa bżaqqa mimlija se taħseb aħjar. L-aħjar li nerġa' nipprova norqod imbagħad meta s-sema jerġa' jiġi blu, naħseb sew kif nista' noħroġ minn hawn ġew. Flip hekk għamlet. Tgeżwret ġo ftit gazzetti illi sabet ġo rokna biex iżżomm sħuna u raqdet raqda fil-font. Iħolmod bil-fliexken u blikla kbira li kienet għada kif kienet. Ma għamlet parti? Bil ton ta' żejt. Parti hi, bil-birra u ton ta' żejt. Bil-birra. Era ġed ruħa. Mela hi, mnalla sabiċ ċaġa xtikol u għax kiku kienet tibqa bil-ġuħ. Mela xgur, kiku kienet muġġu l-skip stess bil-ġuħ. Diki. Mela. Mela, għallu nalli jem ċaħat fuq l-linja għandara għan għara ma minn sen itkellmu. Hello. Hello. Min inti? Nathan. Kif inti, Nathan? All right. Kem għandek żmien, Nathan? 12. Duraj, kien għandek daħxej leħna kek? Ixe kontant, għanik. Għandek leħna kbellux. Inti għaut kontant, Nathan? Le. Kiexfer? Għandu leħnu sabiħ. Le ndoq, bis. Iddoq. Il-gitarra. Issa, hej, proses. Ma doq inixi bieċar? Palessa merfuwa. Mela xi darba ċemplinna u doq inna biċċa sew, eh? Missek, veru. Min fejn iċemplinna, Nathan? X'inhu? Min fejn iċemplinna? X'inhu? Min fejn iċemplinna? Min ħattart. Min ħattart. Rosit Nathan. Isma' Nathan, kif inti sejjer l-iskola? Alright, right, isser ġajt. Ija. Issa għandek il-weekend u għandek ċans. Forsi tagħmel dawk l-affarijiet li fejna fina taqra xi ktiebek interessanti, tmur xi passiġġata. Tirilassa ftit, hux vera. Inti tħobbhom l-annimali? Ija. Għandek xi pet id-dar? Għandi tleta safru u erba' tieħut. Oh, allura. Proset, hej, proset. U inti dak kollha taħu ħsiebhom? Il-ħut huma taħija u għandi żewġ safar. La safar f'idejk mela. Importanti li tieħu ħsiebhom u tihom jieklu spiss, eh? Okej. Ixma'! Taf min joħat ħattar siħbi? Xino? Għanna d-direttu raħna unik. Joħat ħattar? Joħat ħattar. Għandu 40 sena esperienza fi xandi. Taf min u? Le. U wieħed naqra kif naqbad ngħidlek u da. Ixu kannella hekk. Ixu minn dak li nagħda fiċ-ċumnija. Taf min u? Ċensu jismu. Ċensu jismu, wieħed mill-aqwa diretturi ta' Malta. Eżatt. Ne għadma rajtu. Għadma rajtu, jek taraħ xellinna ta? Tibqa tiftakru jek taraħ. Ejwa. Isma u skopri. Għamma xie tlettijem ma tal-ħoċ. Illi tibqa ta' ċensu hija kantanta kbira, eh? Veru, veru, ma tnajdlek fuq. Xinajba najdula tiġit kantanta. Veru, najdula, hija kantanta kbira. Mela, għana dwar mistonsi hija issa. Mela, Nathan. Ajgri. Smajta sew l-istorja ta' Flip. Ija. Isma, għana għarat ikintix kapaċi ta' jgħidli daqxej. Flip. Ġrala xi ħaġa marret tixrob minn fl-ixkun li sabet fl-iskip, u x'vera? Eħe. U x'ġarala? Sikret. Tajjeb, taf tgħidli għaliex sikret? Għax ħadet il-birra. Sfortunatament. Eżatt, minn li se tixrob xi ħaġa xi ħalib u xi ilma. Ħażina morra. U sabet li kienet birra fil-fatt sikret flip u x'vera. Għax il-birra mhijiex tajba żgħar. Eżatt. Morra mhux tajba lina. Tagħmel id-denju x'vera. Eżatt.
Proset Nathan, inti rbaħtu kol voucher ta' 5 euro li jissaraf ma' kodba ġentilment motija li nammi l-Wajzawl. Il-Wajzawl li palissa għandhom żewġ teħwienet il-belt kif ukoll dalwaqt jinfetaħ il-ħanut tar-Rabat. Eżattament. Mela Nathan, nawguraw lek il-weekend mill-aqwa lilek. All right. Okay. Il-weekend it-tajjeb, Nathan. Il-weekend it-tajjeb. Ciao. Ciao. Mela. Grazie, veri. E kemmi tajba din ta' ta' flip. Veru sabiħa. Kustuża, u. Kustuża, flip, veru sabiħa. U ma nafx għalfej, muxax l-ohra leta, imma ta' flip iktar tibqa moħla f'moħħi. Għabel xej, forse ma nafxan nisċans namlu da xejn xie avvizi, pero, xie l-avvizi l-lum ma minni jomx. Pero, fakru kum f'dak il-kelb tal-but li s-wet, Max, jek forse nistaw naraw anka telefon, għambers tijaw, Max n-telefa du ma n-sabx, si jidu għada t-fitxu, l-istari ta' t-rewardu kol, u nawguraw illi Max jinstab ma jidomx. Dok iż-żewġ ti klip il-but, tal-bira, irna xinna u kol. Grazie al program tana e se bullam home pro se ci fidi da fare il centro un kelp il cannella o col sap home ovviamente non guravo il kelp li hole che meo e le dal il weekend e se pomo con da cle dentro la scuola però che tana ho dettagli ta max e che tana ci che sta ciao a me flu e ti stavo ci da un numero di anna a unek adis importante le nagiona do del max mami ma famiglia ti possibo. All right, se tamen la pupa hi. Ecco, a parte il fakru kam mana malaj, ma hi nam lu il rock nam bas. All right. Fakara muara. Ma hi nam lu rock na ti hai. Ma nam mana shmaji, yallo. Le lu bisnia. Atara hai. Uwi, wa hu dubre kaldarba. Mem sa, ma ke du yam noa. Jordan, Jordan. Hey, Jordan hi. Bisnia al bi, la bisnia lu. Jordan. Uwi, wa murara. Au, hey. Hey, Jordan, wake up! As Charles, Matto. Jordan, ti sei di accogliere la patata. Isma, ti sei tagliato a dia, please. Per hat il da mana. Al bel, bel bel. Bel bel, al habla sette ne squart, vetti casa. Il quarto e sette sei con un stenneo com bel bel. Ti quei tu shit con i shita, as te lo taht. Il bel sta stenneo com dei tad bel bel, taht. È importante le gibu ma com e che la lanne male, wa hna ndkom sha haja lura. Regal mill craft del Cevena. Esatto. Per stessa hanno dato il craft sbih u wintkom, tistaw tazlu xi tridu wintom. Eżattament. Tazakom tifkira ta' din il-ġurnata. Proset, brava. Tinsewx mhux flus imma ikel tal-annimali, bottijiet, pakketti li jkunu. Li tridu wintom. Li tridu wintom. U għada fakurkom li hija Animal Awareness Day, allura min hija forsi tispirakom biex taddottaw xi kelb abbandonat. Ekku, għazbu sewa, għax forsi taddottaw wieħed. Tridu teħduħ sibu. Diki, ġifiri tistaw duħu xivet mis-santwari li għanna. Għasit kommetu ruħka, mux veru. Għaldijem, eżat, mux għal-ftijġra nid-bis. Naw, għuraw li kunem ħafna minn dawk li jasbu kada. Efa, kurkom għadaw kolli kunem minn notte bjanka, ġveru l-Belt Valletta. Għalek, ibżaw t-sirx, tħamġuġ it-tara. Għada, nibżaw aktar għal-Belt Valletta. Efa, kurkom li għada, il-pulizija ser ikunu għadin ma t-tara kolla tal-Belt, u jie, u minn jinqabat ħammeċ l-art. Jista jeħel multa. Eżattament, għada u koll. Mod speċjali, għanzi, mod speċjali. Ekku, għada ħajkun hemm ħafna nies, u kieku, immaġina, kieku kull ħadd jitfa' karta. Ara x'għandna. Ikun hemm rebus kieku. U żgur. Iġifieri importanti li nħeġġu l-oħrajn ukoll biex lanqasu ma jħamġu it-toroq tagħna waqt in-notte bjanka. Eżattament. Tarmu hux affarijiet mal-art. Għada filgħaxija. U għada filgħaxija u l-ħadd filgħodu x'griż xi ħaġek. Eħat fjodru, kwe? Eħ, għax tibqa' dejja minn notte, u? Zbih il-ħadd, uġvera. Zbih il-ħadd. Zbih il-ħadd. Nawguraw li kulħadd li jieħu gost, uġvera. Eżattament, mela, il-maġija tagħna għal dawk li bdew jinkwitaw tirritorna nhar it-tnejn issa. Ekku. Qed nippjana waħda. Waħda bomba, waħda kbira, maġija molto, molto grande. Molto grande. Allora nirringrazzjaw lil min kien magħna din il-ġimgħa, nerġa' nirringrazzjaw il-ġenes Katkuti minn hawnhekk. Ta' xogħol li għamlet magħna din il-ġimgħa,
il-ragazza il-daw kolla li bximut jaw iħor batulna li kelta l-animali u l-daw kolla li ċemplunna il-ragazzaw il-daw li adottaw l-animali specialment lilkom il-li tarawna mitnej sal-ġima. Proset, ħafa kunukom għalaj malaj fil-affarijiet kolla li għanna d-dajin, għanna il-loba tal-flix kalli t-ritorna u kod nar-etnej, nar-etnej iċċempluna fuq 2147708 ikonna. Kunti sa tkunu tajbħu għaktar regali, ġveru? Ikonna l-ħamis t-flix kena ħanna nistaqsukom il-mistaqsija li konna fil-flixkun, jekk intom taqtaw tkunu tistaw tmorru għal-flixkun li jmiss. Għanna ħamis t-flix kemm kollox ħamsa ħamsa. Mela, u għanna ħafna karattri ġodda, ma'na u koll. Plus il-majna. Esattament, fil-fatt għanna l-plus il-majna, għanna l-Super Gordon. Mela, daw kolla zdidu mal-fabrika mal-familja ta' minibar. Mal-familja kbira. Mela, għamma ġejn tonda. Koll, mela, għara li għamlet makeover għawija. Mela, u tlita tiġi mansueta. Izgu. U tlita jkun għal-mansueta u l-maja, ġveru. Insomma, ħafna u ħafna aktar il-ġimma d-dihla fl-imkien ma'na ta' minibugs. Ovvjament, għanna sar inkomplu bil-kampanja li bdejna tal-annimali kif ukoll Toni, lest l-ġimgħa d-dieħla wkoll sar jibdej qassam xiekel tal-annimali lis-santwari. Sar imur bil-kameras ħalli intkom kollha tkunu tafu fejn mar l-ikel illi tajtu matul dawn il-ġimgħat ġveru. Proset, mela kienu magħkom nhar it-tnejn fl-erba' repetizzjoni s-sibt jew il-ħadd ma nafx li m'eżatt. Is-sibt u l-ħadd. Is-sibt u l-ħadd naħseb fil-għodu kmini. Eżattament, u bad nhar it-tnejn fis-sitta fil-għodu jkollna repetizzjoni oħra. U biex ċaw kif tkellimna fuq l-annimali nispiċċaw bid-diska tal-ambjent. Il-weekend it-tajjeb. Il-weekend it-tajjeb.